Matul il-jum tal-ħamis, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar diversi wirjiet marbuta ma' tradizzjonijiet u devozzjoni tal-ġimgħa Mazza, eżibizzjonijiet li qegħdin jittellu f'diversi żoni madwar il-lokalità tal-Mosta. Dawn il-wirjiet li huma miftuħin għal pubbliku sal-ġimgħa l-kbira qegħdin jittellaw f'inħawi varji ta' din il-lokalità fejn huma organizzati minn numru ta' volontieri u entitajiet kulturali. Barra minn hekk dawn il-wirjiet jesponu sensiela ta' statwi arti u xogħlijiet relatati mal-ġirajja tal-Passjoni ta' Ġesu Kristu. Waqt dawn iż-żjarat Bernard Gregg wera apprezzament kbir lejn l-impenn tal-volontieri fil-preservazzjoni u tradizzjoni ta' dan il-wirt reliġjuż u kulturali. Fil-Mosta Bernard Gregg żar ukoll numru ta' stabbilimenti u organizzazzjonijiet lokali illi l-koll qegħdin itellgħu dawn il-wirjiet fejn irringrazzjahom mat-talent u l-ħidma kontinwa tagħhom. Bernard Gregg temm dawn iż-żjarat billi rrikonoxxa l-ħila artistika u d-dedikazzjoni tal-volontieri sabiex iżommu dawn it-tradizzjonijiet għaddejjin. U għażan is-Soċjetà Filarmonika ta' Santa Marija, il-każin tal-Banda Nikol Iżward u s-sede tas-Soċjetà Piroteknika 15 ta' Awwissu. Kien hemm ukoll wirjiet f'numru ta' kappelli. Matul dawn iż-żjarat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kien akkumpanjat mid-deputati David Agius u Ivan Bartolo, flimkien ma' diversi kandidati tal-Partit Nazzjonalista u kunsillieri.